Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U tieżis fil-waqt din nilqawkom ilkoll biex flimkien nibdew din il-mixja wara Ġesu li jidħol fid-deżert biex jiltaqa' mal-Missier. Nilqgħu wkoll illum magħna f'nofsna lill-Eċċellenza tiegħu Monsignor Vittorio Viola li huwa Arċisqof Sottosegretarju tad-Dikasteru tal-Kull Divin, wieħed mid-dikasteri importanti tas-Santa Sede tal-Vatikan. Qiegħed f'nofsna biex bħalkom u magħkom aħna wkoll is-saċerdoti minn għada nibdew 3 nofstanari ta' riflessjoni ta' talb fuq l-identità tagħna, fuq min aħna bl-għajnuna tiegħu. U nieħu l-okkażjoni biex nitlobkom titolbu għalina. Billi l-lum ir-rejt penitenzjali nagħmlu aktar il-quddiem permezz ta' tqejjed tal-irmiet inkomplu bit-talba tal-kolletta. Nitolbu. Għatina Mulej li nibdew bis-sawm imqaddes it-taħriġ tat-taqbida tagħna bħala dixxipli ta' Kristu. Ħalli nitwettqu bil-qawwa tar-rażan u nissiltu tajjeb kontra l-ispirti tal-ħażen. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Profeta Ġoel. Dan jgħid il-Mulej, erġgħu duru lejja biqlubkom kollha, bis-sawm, bil-biki u bl-ilfieq. ċartu qalbkom u mhux ilbieskom, u erġgħu duru lejn il-Mulej, Alla tagħkom, għax hu twajjeb u ħanin, tqil biex jinkorla u kollu tieba u jisobiha l-ħażen. Min jaf jerġax jibdielu u jisobih u jħalli barka warajh, offerta tal-ikel u tax-xorb lill-Mulej Alla tagħkom. Doqqu tromba ta' f'Sion, ordnaw sawma, sejħu laqam qazza, iġbru l-poplu, qazzu l-ġema, għajtu u x-xjuħ, iġbru it-tfal u it-trabi tal-ħalib. Ħajoħroġ l-arus minn ġo kamartu u l-arusa mill-kmajra tagħha. Bejn il-protiku u bejn l-artal ħajibku il-qassisin għaddejja tal-Mulej u ħajjgħidu ħenna l-poplu tiegħek Mulej u tħallix il-wirt tiegħek jaqa' għaż-żebliħ u jiġi fil-sin il-ġnus. L-għala għandu jingħad fost il-popli fejn hu Alla tagħhom u l-Mulej ġietu ejra għall-art tiegħu għader il-poplu tiegħu. Il-kelma tal-Mulej. Alla ħenalina għaxnibna. Flimkien? Alla ħenalina għaxnibna. Ikollok nina minni o Alla fit-tjubitek, fil-kobor taħnina tiegħek ħassartiti. Silni kolni min titi, naddafni mit-nub tijaj. Flimkien? Alla ħenalina għaxnibna, għaxin narafhom ħtiti, id-nub tijaj dejjem qudiemi. Kontrik bis jiena tnibt u dak li hu ħażin f'għajnejk għamilt. Flimkien? Alla ħenalina għaxnibna,
اخلق فيها قلب صافي والله وفي سبيرتو قوي جددت فيها. لا توربنيش من قدامك تنهيش من السبيرتو قديستيك. فيمكن الله هن علينا أجنبنا رد لنا دا salvazzjoni tijek u bispirtu qalbini wettaqni. Iftaħ li xuftejja sidi u fomi xandar it-tifħir tijek. Flimkien? Allah henna lina għaxnibna. Allah henna lina għaxnibna. Qari mit-tieni jittra ta' San Pawlu Apostolu lil Korintin. Ħuti, aħna nagħmluha ta' ambaxxaturi ta' Kristu bħalli kieku Alla stess qiegħed isejjaħ permezz tagħna. Nitolbu fuq li nitolbu fġieħ Kristu. Ħallu lil Alla jħabbibkom miegħu. Dak li ma kienx jaf x'inhu dnub, Alla għamlu dnub għalina sabiex aħna nsiru fih ġustizzja ta' Alla. La darba qegħdin naħdmu flimkien ma' Alla, aħna mela nħeġġukom biex ma terċevux il-grazzja tiegħu għal xejn. Għax hu jgħid, fi żmien it-tajjeb smajtek, f'jum is-salvazzjoni jentek. Araw, issa hu iż-żmien it-tajjeb, araw, issa hu jum is-salvazzjoni. Il-kelma tal-mulej. Illum la twebsux qalbkom iżda jsemgħu leħen il-mulej. المولي معكم قري من الأخبار الطيبة سكون سان ماتيو. Dak iż-żmien Ġesu qal id-dixxipli tiegħu qisu l-emin tajjeb tagħkom ma tagħmluhx għal wiċċ in-nies biex tidhru qudiemhom għax inkella ma jkollkomx ħlas mingħand missierkom li hu fis-smawiet. Mela meta tagħmel karità tmux iddoqq it-trombi quddiemek kif jagħmlu dawk ta' wiġb ieħor fis-sinagogi u fit-triqat biex in-nies tfaħħarhom. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġaħaduh. Iżda int meta tagħmel karità, idek ix-xellugija m'għandix tkun taf x'inhi tagħmel il-leminija biex hekk il-karità tiegħek issir fil-moħħbi u missierek li jara dak li hu moħħbi irodlok hu. U meta titolbu tkunux bħal dawk ta' wiġb ieħor għax dawk iħobbu joqogħdu jitolbu bil-wieqfa fis-sinagogi u s-sarbi toroq biex jidhru quddiem in-nies. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġaħaduh. Iżda int meta titlob, idħol fil-kamra tiegħek ta' ġewwa, għalaq il-bib warajk
u jitlob lil missierek li hu fil-moħbi u missierek li jara dak li hu fil-moħbi irodlok hu. Meta ssumu tqarsux wiċċkom bħalma jagħmlu dawk ta' wiċċ ieħor, għax dawn ikerħu wiċċhom biex quddiem in-nies jidhru li jkunu sajmin. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġaħaduh. Iżda int meta tkun sajjem, idlek xarek u aħsel wiċċek biex mhux quddiem in-nies tidher li tkun sajjem, imma quddiem missierek li hu fil-moħbi. U missierek li jara dak li hu fil-moħbi irodlok hu. Il-kelma tal-mulej. Il-lejla qalbi kollha nixtieq nirrepeti dak li qalilna San Pawl fit-tieni qari. Ħallu lil Alla jħabbibkom miegħu. Hemm xi ħadd minna li ma jixtieqx li jkun maħbub minn Alla, hemm xi ħadd minna li ma jixtieqx iħossa li mħabba ta' Alla għalih. Ħallu lil Alla jħabbibkom miegħu kemm sabiħ. U dan hu ismin tar-randan li ser nibdew. Se nippruvaw nagħmlu iktar attenzjoni bil-moħħ tagħna u bil-qalb tagħna u bil-ġisem tagħna biex inħossu ftit iktar dill-imħabba li Alla għandu għalina. Jekk innotajtu sar ħafna tibdejl illum fil-Knisja, għandna l-kurċifiss, nilbsu l-vjola, minn hawn ftit ieħor se nqedu l-irmiet fuq l-irjus, bdejna mixja 40 ġurnata li twassalna għas-solennità l-festa kbira tal-Eid. Illum konna mitlubin biex insumu, il-ġimgħa jekk Alla jrejt ser niġu mitluba biex nagħmlu astinenza, jiġifieri ma niklux laħam jew l-iktar ikel li joġobna, għax bdejna żmien ġdejd dan għalfejn dan kollu. Ara taħsbu li biex nikkuntentaw lil Alla tafux. Ara taħsbu li Alla tinbidillu xi ħaġa jekk jien infaħru jew immur il-Knisja jew jekk jien ma mmurx, ma jinbidillu xejn lil Alla tafux. Imma dan kollu Alla jagħmlu għalina, Alla jagħmlu għalija, għalejk, għal kull wieħed u kull waħda minna. U allura din l-okkażjoni għandna naħtfuha ta' dan ir-randan imqaddes. Għandna nħallu lil Alla iħabbibna miegħu. U għalfejn il-qari tal-lum, għalfejn il-Vanġelu tal-lum, għalfejn il-lezzjonijiet tal-lum, għal xiex jistidnuna. L-ewwel qabel kollox nixtieq indur fuqna s-saċerdoti. Ir-randan mhux għan-nies imma għalija l-ewwel wieħed, għalina kollha kemm aħna. Mhux xi ħaġa li aħna nagħmlu għal ħaddieħor, imma għalina tantu hekk il-minkejja li l-ewwel qari l-profeta Eżajija, il-profeta Ġoel, jistieden lin-nies u jistieden lis-saċerdoti biex jgħinu lin-nies jagħmlu penitenza, imma l-ewwel qabel kollox il-profeta Ġoel jistieden lis-saċerdoti biex jibku. X'kelma qawwija jibku. Jibku. Bejn l-artal u s-santwarju jibku għalfejn. Nibku l-ewwel qabel kollox għad-nubit tagħna, nibku l-ewwel qabel kollox għall-artifiċjalità tagħna, s-superfiċjalità tagħna. Imma mbagħad nibku wkoll u nagħmlu l-ħila kollha tagħna biex żgħar, żgħażagħ, kbar, xjuħ, kif qalilna l-profeta Ġoel, il-koll kemm aħna insiru iktar veri. Fi kliem ieħor inkunu iktar kuntenti. Alla iridna kuntenti. Alla iridna veri. Tgħidu l-verità bis-sawm, il-verità bit-talb, il-verità bil-karità, iva, il-verità bis-sawm, il-verità bit-talb, il-verità bil-karità. Għalfejn Ġesu fil-Vanġelu ta' San Mattew illum jistedinna għas-sawm. L-ewwel stedina li għamlilna. Qabel ma ġejt rajt reklam
tal-karozzi fuq il-mobile. U kien jgħid irridu dejjem iktar, kien bl-Ingliż. Il-bniedem irid dejjem iktar, allura jekk inti trid iktar minn dak li għandek, biddel il-karozza u ixtri dejn. Għax il-bniedem irid dejjem iktar. U veru. Jien u int aħna l-koll irridu dejjem iktar. Imma tgħid il-karozza l-ġdida, se sikket, se taffi din ir-rieda li hemm ġol qalb tagħna għal xi ħaġa iktar. Tgħid iktar zeros mal-account tal-bank, se jsiktu, se jtaffu din il-kilba li għandna ġewwa fina, din ix-xewqa kbira li għandna ġewwa fina għal xi ħaġa iktar. Tgħid iktar proprjetà, tgħid iktar divertiment, iktar safar, tgħid iktar mat-tfal tagħna isibu posthom fis-soċjetà, se jsikket dan kollu il-kilba li hemm ġo fina għal xi ħaġa li hija iktar. Interessanti għax diġà qegħdin nitkellmu fuq is-sawm. Is-sawm x'inhu? Is-sawm meta jien int niġu konxi li tonqosna xi ħaġa. Aħna ngħidu għal it-tfal dejjem jonqoshom. Imma nistgħu ngħidu għalilna wkoll tali dejjem jonqosna, mhux hekk kieku ma ngergrux, kieku mhux dejjem jonqosna. Ingergru għax dejjem jonqosna. U dan hu s-sawm. Is-sawm li jfakkarni li jien m'iniex komplut, li jien m'iniex sħiħ, li tonqosni xi ħaġa. U jista' jkun li qiegħed nipprova nimla dan il-vojt li għandi fija, din ix-xewqa għal iktar b'mod żbaljat. Bil-karozza, bil-flows, bil-pożizzjoni ta' tfal, bid-divertiment. U ninduna li mhux jiġri xejn. Minix nimtela. Il-qalb tiegħi għadha vojta, il-qalb tiegħi għadha trid iktar. U allura Ġesu llum jippreżenta ruħu bħala dak li jimla l-qalb tagħna. Mhux bil-ħobż biss jgħix il-bniedem, mhux bl-takwista biss tgħix, mhux bl-ikel, mhux bil-flus, mhux bil-ġid biss tgħix. Imma isemgħuha kemm is-sabiħa, imma b'kull kelma li toħroġ minn fomm Alla. Ja l-kelma tal-Alla meta nisimgħuha, meta nagħmlu l-wisa fil-qalb tagħna għalija, meta nħalluha toqgħod fija, ma ntajrux il-barra mill-ewwel minħabba ħsibijiet u preokkupazzjonijiet oħra. Ja dik il-kelma li meta toqgħod fina, titbennen fina, dik il-kelma timlina. Timlina, tatina l-ħajja, tatina l-qawwa, tatina l-paċi, l-ferħ, li tant infittxu f'oġġetti u f'xiri u f'affarijiet oħra. Is-sawm dak, it-talb. Waħda mill-problemi l-kbar tagħna x'inhi llum? X'inhi? Jew is-solitudni, jew il-maqlub tas-solitudni, ħafna drabi is-solitudni kulħadd iħossu waħdu, jew inkella l-maqlub tas-solitudni li nħossu li m'għandna bżonn ta' ħadd, l-awtosuffiċjenza, huma żewġ estremi. Jew is-solitudni, jew l-awtosuffiċjenza. U l-mulej Ġesu llum qiegħed jgħidilna li titlob ħejt, titlob. Għaliex titlob? Għax inti tiddependi totalment minn Alla. Għax Alla kull ma għandek u kull ma jint tawlek u jagħtiwlek u. Għax m'intix waħdek. Għax m'intix awtosuffiċjenti, m'intix waħdek. M'intix waħdek. Alla jħobbok. U nistedinkom hekk inħeġġiġkom biex nerġgħu nirkupraw l-użanzi, id-drawwiet tat-talb għal dawk minna li ħallejnihom għal kollox. It-talba ta' filgħodu, it-talba ta' filgħaxija, it-talba ta' qabel l-ikel, it-talba tar-rużarju, fil-randan it-talba tal-Via Crucis, il-Via Sagra. Ukoll intom tafu li fil-knejjes kollha matul il-ġranet tar-randan minn barra l-Ewkaristija, minn barra l-Quddies, issir ukoll iċ-ċelebrazzjoni tal-liturġija tas-sijat. It-talb mhux sempliċement azzjoni maġika, nitlob biex tiġri xi ħaġa le, imma t-talb fih innifsu relazzjoni ma' Alla. Ninduna jien bil-mod il-mod waqt li neżerċita t-talb illi jien minix bandiera bajda tperper waħdi x'imkien fit-triq. Imma jien qiegħed f'relazzjoni kontinwa ma' Alla. Alla qiegħed jagħtini dak kollu illi jien, dak kollu li għandi. Mhux ta' bxejn il-lowt, ir-rabbini kien jitolbu lil-lowt biex matul il-ġurnata ibirku lil-mulej għal 100 darba. Għal 100 darba. Ibirku għaliex
għax aħna forsi niftakru fih u nitolbu meta tonqosna xi ħaġa. U ninsew id-dimensja tagħna tippermettilna li ninsew li dak kollu li diġà għandna, dak kollu li kellna, ġej kollu minnu. Il-karità. Għaliex il-karità? Il-karità dak li għandi biex verament ingawdih, biex verament nieħu gost bih, biex dak li għandi jilħaq l-iskop veru tiegħu jien irid naqsmu mal-oħrajn. Irid nagħti minn dak li għandi lill-oħrajn, mod speċjali lil dawk li huma inqas minni. Hekk inkun bniedem veru, il-bniedem ta' veru minnu? Il-bniedem ta' veru dak li jaf li jrid jgħix maħutu, ma' sħabu, mal-oħrajn. Il-bniedem li jubsaqaħ mal-art, illi jaf li weħidna waħdu ħadd ma jista' jgħix. Il-bniedem veru jaf li llum jew għada se niġu bżonn xulxejn. Se niġu bżonn xulxejn. U għalhekk il-karità. Mela ra taħsbu li dawn it-tlet emejjel li l-mulej qiegħed jitlobna huma xi ħaġa lieh. Dawn huma opri li lilna jgħinuna nkunu iktar aħna, jien, iktar jint. Insiru iktar veri, bnedmin iktar kuntenti. Għax Alla jixtieq ħaġa waħda matul dan ir-randan li jħabbibna miegħu. Jalla din l-Ewkaristija. Jalla dan il-ġest li issa minn hawn ftit ieħor ser nagħmlu, il-ġest tal-irmit fuq rasna. Ġest antejk, ħafna antejk. Nisibuh fil-ktieb ta' Ġobb. L-indiema ta' Ġobb, il-penitenza ta' Ġobb. Ġobb li jinduna bil-limiti tiegħu, bid-djufija tiegħu. Il-profeta Ġeremija, il-profeta Iżajija, l-irmiet insibuh fl-iskrittura matula kollha kemm anki Ġesu isemmih fil-Vanġelu. Meta l-bliet ta' Korazzejn u Kafarnawm jgħidilhom imma intom kif ma smajtux il-kelma li qed tiġi mwassla lilkom. Kif mintom xtindmu, kif ma miltux l-irmiet fuq raskom, kif ma lbistux ix-xkejjer u għamiltu bħal oħrajn, bħal bnedmin oħra li semgħu il-kelma u ħallew tbiddilhom. Ejjew ma nħalluhx lil Ġesu jagħmel din il-karba fuqna il-lejla. Ejjew it-tqejt tal-irmiet. Ma jkunx xi ħaġa sempliċiment ta' barra, imma nħallu dan l-ispirtu li l-mulej jixtieq jagħtina għalina nfusna, għalina għal darba, ejjew nħobbu tassew lilna nfusna u nisemgħu din il-kelma u nippruvaw nwettquha. Ħuti Jeżies, bl-umiltà kollha nitolbu lil Alla l-Missier biex isawwab il-milja tal-barka tiegħu fuq dan l-irmiet li sejrin inqedu fuq rasna b'xhieda ta' ndiema. O Alla, Inti tħenna lina meta numiljaw ruħna quddiemek u bitpattija li nagħmlulek ittaffi l-korla tiegħek għalina. Fil-ħnina tiegħek isma' t-talb tagħna, kun twajjeb magħna mulej u sawwab il-grazzja tal-barka tiegħek fuq dan l-irmiet li aħna għaddejja tiegħek fil-bidu ta' dan ir-randan imqaddes sejrin inqedu fuq rasna biex wara li f'dawn il-ġranet qaddisa inkunu ħejjejna ruħna u saffejna midnub jistoqilna naslu biex niċċelebraw sewwa l-misteru tal-għid
ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ħut Jeżis. Alla ma jrejx il-mewt tal-midneb, imma li jindem u jgħix. B'qalbna nidma inresqu quddiemu dawn it-talbit tagħna fil-waqt li ngħidu mulej atina l-Ispirtu Qaddis tiegħek flimkien l-Ispirtu Qaddis tiegħek. Biex il-poplu Nisrani jgħix l-impenn tar-Randan billi jagħti widen bil-fidi għall-kelma tiegħek nitolbu. Mulej atina l-Ispirtu Qaddis tiegħek. Biex il-bnedmin kollha jilqgħu l-istedina ħajamlu ħbieb miegħek u bejniethom għax issu żmien tas-salvazzjoni nitolbu. Mulej atina l-Ispirtu Qaddis tiegħek. Biex dawk li birdu fil-fidi u jgħixu l-impenn Nisrani b'mod superfiċjali jerġgħu lura lejk qalb ġdida nitolbu. Mulej atina l-Ispirtu Qaddis tiegħek. Biex fil-waqt li nsumu u nagħmlu għamejjel ta' penitenza aħna nagħtu xhieda vera ta' fraternità mal-membri foqra tal-komunità Nisranija tagħna nitolbu. Mulej atina l-Ispirtu Qaddis tiegħek. O Alla Missier, intani fil-ħnina, il-qatt tal-bit tagħna wliedek u għatina qalb niedma biex fil-waqt li niċħdu kull egoizmu ngħixu fl-ispirtu ta' rikonċiljazzjoni bi Kristu Sidna. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. B'solennità kbira mulej sejrin nofrulek is-sagrifiċċju fil-bidu tar-randan. Nitolbuk li b'emil tandima u imħabba inrażlu fina l-ġibdiet ħżiena u li tnattfu minn dnubitna ħalli nitħejjew kif jixraq biex niċċelebraw il-passjoni ta' Kristu ibnek li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej, Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għalina li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Bit-takkejs ta' ġisimna intrażżan fina drawwiet ħżiena, terfalna ruħna lejn is-sema, tqawwi fina drawwiet tajba u troddilna l-ħlas tal-ħajja ta' dejjem bi Kristu Sidna. Bih ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat, il-kol ferħana jfaħruk is-smewiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk mulej it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis tas-sewient mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh jibati ħajl ħobs, ratti l-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra x'oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu
li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljun 14, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Isqof Vittorio u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek benefatturi ta' din il-Knisja Katedrali. L-erbieħ tal-familja Mikallef, Nikola Mikallef, skont intenzjoni ta' persuna, Doris Zammit u Marija Hili. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għatililna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Ommalla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-qadisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għameli magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ħallu lill-Alla jħabbibkom miegħu, Alla tagħna u Missier, ejjew b'fiduċja sħiħa, b'telqa sħiħa fih, nitolbuh biex ikun magħna, jgħinna nħossu l-imħabba tiegħu matul dan ir-randan li qegħdin nibdew, nitolbu flimkien. Missirna li inti bismewi, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritik, kif fis-sema ekda fl-ard. Ħobsna ta' kull jum għatina llum, aħfrilna dnubitna, bħalma naħfru lil minu ħati għalina, iddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-der. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-biġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom islim tiegħi, tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u l-għaqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxin. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu Ġesu li jerfa' fuq l-ħtija tagħna. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf, mulej
ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda qgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
nitolbu. Għamel mulej li s-sagrament li rċevejna ikun ta' għajnuna lina biex is-sawm tagħna jkun joġbok u jiswilna għal fejqan ta' ruħna bi Kristu Sidna. Nixtieq infakkar li f'dan iż-żmien tar-Randan li qed nibdew illum se nkomplu ta' kuljum nagħmlu l-mixja tagħna fid-dawl tal-kelma talla, aktar ħin ta' talb u nimpenjaw ruħna biex it-talb tagħna jkun kemm jista' jkun dejjem aħjar, kif ukoll dak li nemnu fih nesprimu f'karità. Għalhekk infakkar illi bħala smigħ tal-kelma talla kull nhar ta' tnejn fis-7:30 ikollna l-komunità Eukaristika, kull nhar ta' tlieta fil-5:30 il-Lezzjo Divina, l-eżerċizzi tar-Randan, kors għal kulħadd, kors għal miż-żewġin u l-ġenituri u kors għat tfal u l-istudenti ser isiru mid-9 sa 13 ta' Marzu. Dak li huwa talb ta' kuljum infakkar li fis-6:15 ta' filgħodu jkollna l-Via Sagra, fis-6 ta' wara nofsinhar il-Via Sagra u fis-6:15 it-talba tas-salmi mal-komunità. Infittxu li nimpenjaw ruħna f'dawn il-momenti. Bħala karità hemm il-Food Bank fin-nava fejn hemm ir-Redentur min jogħġbu jagħti xi oġġetti minn dawk li se jidhru fil-bullettini ta' l-aħħar ta' din il-ġimgħa hemmhekk inkunu qed ngħinu familji u persuni fil-bżonn. Nirringrazzjawkom tal-ġenerożità tagħkom. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.